Minkejja li l-Maltin huma mdorrija b'temperaturi għolja fix-xhur tas-sajf, is-sħana li qed tagħmel bħalissa qed inħass aktar qawwija mis-soltu. Għal dan it-tmiem il-ġimgħa l-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed ibassar li t-temperatura se tibqa' 38 grad Celsius. Il-meteorologu Brian Micallef qal lil TVM News li għalkemm din mhix temperatura rekord, din is-sħana xorta mhix normali għal dan iż-żmien tas-sajf. F'Awwissu ma kenniex rekords tal-ogħla temperatura, però f'Lulju kellna ilħaqna 43.3 li kien rekord għal dak ix-xahar. Mhux l-istess it-temperatura ta' wiċċ il-baħar li fil-11 ta' Awwissu laħqet rekord ta' 31.1 gradi Celsius. Staqsejna l-Sur Micallef għalfejn is-sħana qed tinħass ħafna aktar qawwija milli fil-fatti fejn għadha huwa mbassar li tinħass saħansitra 46 grad Celsius. Normali li jkun għad is-sħana anke bil-lejl pereżempju, ix-xemx tinżel inħossu sħana xorta x'xi kkawża. Mela li hawn bħalissa hemm il-Baħar Mediterran, iċ-ċentru tal-Baħar tal-Mediterran huwa temperatura iktar għolja minn normal. U dan qed jgħin biex l-umdità togħla iktar, ġifieri l-iktar qed inħossu għana l-feels like li noħorġu li qed over 40 sewwa ġifieri bħalissa u bil-lejl ukoll ovvjament ikun hemm ħafna umdità. Min għallejla qed jippjana passiġġata max-xatt biex itaffi mis-sħana jerġa' jaħsibha. Is-Sur Micallef spjega li sħana tinħass aktar qawwija f'postijiet viċin il-baħar propju minħabba l-arju mduża, speċjalment wara nżul ix-xemx. Fl-aħħar jiem it-temp kien ukoll pjuttost imdaħħan. Spjega li dan it-trab fl-arja ġie mill-Alġerija, b'konsegwenza li qed jilqa' parti mir-raġġi diretti tax-xemx u li mingħajru it-temperatura aktarx kienet titla' ferm aktar. Iżda x'qed iwassal għal din is-sħana fil-Gżejjer Maltin. Li qed ikkawżaw huwa l-antiċiklun Afrikan li bħalissa qiegħed fuq il-Mediterran. Ma ħaj kkawża mewġa ta' sħana. F'dawl fil-tiem li ġejjin ħanitilgħu temperaturi jisom 38 grad. Però nista' ngħidlek li wara 3 ijiem l-antiċiklun ħajenżel l-isfel jerġa' fuq l-Afrika u t-temperaturi jerġa' jmorru għal normal. L-Uffiċċju Meteoroloġiku qed ibassar li nhar it-tnejn l-ogħla temperatura tinżel għal 36 grad Celsius u tkompli nieżla għal 32 grad fil-jiem ta' wara.